kompli. Iftaħ siqek il-barra, kompli għaddej. Siqek il-ġewwa, kompli għaddejja. Tajjeb, siqna l-barra u ftaħna u għalaqna. Tajjeb. Siqna l-barra u għalaq. 3, 2, 1. Alright, uri lassajna għaddejna u siqna. Issa, għax ħamna fuq saqajna l-lum. Mela, għamilna pon fl-imkien. U għajmorru kontra kubtejna. Li ħana għamlu ħafna kubtejna l-ġewa. ħanafsu dak il-ponnijiet fl-imkien. Għafas. 5, 4, 3, 2, 1. Issa, idejna l-barra, kontra kubtejna, iftaħ minn kubtejk u għalaq bidek il-ġewa. Tlaqna. 5, 4, 3, 2, 1. Kubtejna ġajna fil-ġewa u għalaqna. 5, 4, 3, 2, 1. Ġajna l-barra. Zammejna unek. Iftaħ kubtejk għalaq bidek. Kontra xurxin. 5, 4, 3, 2, 1. L-axħar set ta' tnejn li huma. Kubtejk. Pon il-ġewa u għalaq. Tlaqna, ġajna. 5, 4, sippos ħozzaq, ekku kol taħdem waqt tagħmel l-eżerċizzju. 3, 2, 1. U siqek il-barra issa. Ġajna, kemm għandek saħħa bidek u b'siqek u għafas il-barra. Jista' jkun li tħoss siqek jitriedu, mhux problema. Ħallihom jaħdmu. 3, 2, 1 u relaxja idek. Tajjeb, issa. Idejna tnejn li huma flimkien ħajmorru kontra waħda mill-irkoppa. Tista' tagħmilhom flimkien jew kontra xulxin. Tlaqna. L-irkoppa ħatibbotta l fuq u dejna ħajbuttaw l-isfel. 5, 4, 3, 2, 1. Biddel l-irkoppa. Tlaqna l-istess. 5, 4, 3, 2, 1. In-naħa l-oħra. 5, 4, 3, 2, 1. Erġajna. 5, 4, 3, 2, 1. Biddilna. It-tnejn li aħna siqna fl-imkien issa u ħanibbuttaw siqna l-fuq, siqna l-qoddim. U kemm jista' jkun kubtejna neħduhom lura. Dan għad diffiċli biex toħodhom il-fuq. Imma kemm jista' jkun ibbotta kontra xulxin. Tħossaw negżaqek qed jaħdem sew. 3, 2, 1. Tajjeb. Idejna l-fuq. Żaqna tiġi ma' sieqna. Kemm jista' jkun ħammissu l-art. U tlajna. U ħammissu l-art. Tlajna. Waqt li qed nagħmlu l-eżerċizzju, għafas kubtejk fl-imkien. Taqna l-fuq. Tajjeb. Għalli jmiss. Tellajna jdejna l-fuq u tellaw siqajkom. Saqajkom dritti. Saqajkom dritti. Żommu s-saħħa hawnhekk. 3, 2, 1. U rilassajna. Tajjeb. Rilassa l-hips. Rilassa l-zaq. Tajjeb. Idejna ħaneħduhom kontra xulxin issa, ħandawruhom kontra xulxin. Jekk ma stax iddawwarhom kollha, għamel min kebbis kontra xulxin. Waħda tiftaħ naħa u l-oħra naħa l-oħra. Tlaqna. 3, 2, 1. Biddel. Naħa l-oħra. 3, 2, 1. U erġa' biddel. Għamel is-saħħa kontra xulxin. U n-naħa l-oħra. U tirrilassa idek, tirrilassa siqek, spaltek u tħaddem il-ġisem kollu. Ma nispera li ħadtu gost tagħmlu dawn l-eżerċizzji magħna u nerġgħu narawkom għall-eżerċizzji li jmiss.